Nissiltu l-etajiżmu hija t-tema tal-Laqgħa Ġenerali tal-Veterani Laburisti għal din is-sena li se ssir nhar it-Tlieta li ġej. L-etajiżmu jew ageism bl-Ingliż huwa fenomenu li jolqot fis-soċjetajiet tagħna iżda ħafna drabi lanqas biss nindunaw bih jaffettwa l-mod kif naħsbu, inħossu u naġixxu ma' ħaddieħor u magħna nfusna fuq il-bażi tal-età. Il-President tal-Veterani Laburisti Anthony De Giovanni spjega kif l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa issostni li l-etajiżmu jfisser xkiel fit-tiswir tal-politika tajba u l-programmi ta' fejda għal persuni ta' kull età u bekk jista' jkollu konsegwenzi negattivi għas-saħħa u l-benesseri tal-persuni anzjani. Għaldaqstant il-veterani laburisti permezz din il-laqgħa ġenerali tagħhom qed iniedu sena oħra ta' ħidma li se tkun iffokata fuq aktar għarfien dwar dan il-fenomenu u aktar azzjoni sabiex jixxejjen l-etajiżmu. Tinħares il-qudiem biex ikonna kumitat eżekuttiv ġdid ħalli jista' jaħdem fuq dan il-programm ta' etajiżmu li huwa programm importanti ħafna għal pajjiżna rrid ngħid għaliex jinfluwenzana anki lilna l-anzjani stess kif naħsbu fuqna nfusna ħseb wara ħadd ieħor kif jaħseb fuqna. Importanti ħafna li niġildu l-istereotipi, jiġifieri il-mod kif naħsbu fuq l-anzjanità u anke fuq iż-żgħażagħ, niġildu l-preġudizzji, jiġifieri il-mod kif inħossu fuq l-anzjanità u anke fuq iż-żgħażagħ, jiġifieri fuq l-etajiet kollha. U iktar niġġieldu d-diskriminazzjoni, jiġifieri il-mod kif aħna naġixxu viżavi l-età. Il-laqgħa annwali tal-Veterani Laburisti li se titlaqqa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun tintemm b'indirizz tant mistenni mill-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Wara l-għeluq tal-laqgħa annwali il-Kumitat Eżekuttiv il-ġdid ħares il-quddiem għal sena oħra ta' ħidma sfiqa bit-tema Nissiltu l-etajiżmu.